Minkejja li l-Prim Ministru Joseph Muscat injora lil eluf li reġgħu niżlu jipprotestaw u se jibqa' sa jannar iggranfat mas-siġġu tal-poter, is-Segretarju Parlamentari Clifton Green għadu jiftaħar li dan huwa gvern li jisma'. Jekk hemm xi ħaġa illi dan il-gvern huwa magħruf u jiena nemmen illi għandu jibqa' magħruf għalija hija proprju li hija gvern li jisma'. Mistoqsi x'inhu l-bżonn li Muscat irrefera għalih biex jiġġustifika l-fatt li se jibqa' fit-tmexxija tal-pajjiż sa jannar u wieġeb b'dan il-mod. Peress li qattajtu ammont ta' sigħat tiddiskutu fl-aħħar jiem tafu x'inhuwa dal-bżonn. Ovvjament dak li jiġi diskuss kemm waqt laqgħat tal-kabinett u anke waqt il-laqgħat tal-grupp parlamentari ovvjament jibqgħu hemmhekk. U ġustifika l-fatt li l-Prim Ministru se jibqa' fit-tmexxija sa jannar billi qal li l-gvern ma jistax jaqaf jaħdem. Iżda ma weġibx għaliex Muscat ma fdax lid-deputat mexxej tiegħu Chris Fern biex ikompli bix-xogħol. Nafu wkoll x'inhu r-rwol ta' deputat mexxej x'għandu ħażin Chris Fern li ma setax jokkupa dil-karig. Min qed jgħid li xi ħadd jew ieħor għandu xi ħaġa ħażina jaħsra. Huwa fatt, Chris Fern mhux ħajkun mexxej. Inti għad li x'għandu ħażin Chris Fern. Jiena qed ngħidlek li m'għandu xejn ħażin Chris Fern. Waqt li deskriva l-messaġġ tal-Prim Ministru fuq ix-xandir nazzjonali bħala wieħed seren, Clifton Green ma appella għall-laqda. L-iktar ħaġa importanti huwa li l-proċess isir b'mod kalm, isir b'mod seren. L-iktar ħaġa importanti hija li tibqa' tirrenja dejjem laqda. Din id-dikjarazzjoni ta' Clifton Green ma tasal fl-isfond tal-fatt li fih dan il-Partit Laburista bdiet il-ġlieda tmexxija anke bejn id-deputati stess. Fost l-oħrajn jispikka l-attentat ta' frame-up fuq il-Ministru Chris Cardona li l-ħadd fuq l-istazzjon tal-Partit Laburista għalli Joseph Muscat tefa' l-fiduċja tiegħu f'nies li ħallsuh b'imġiba ħażina, nies li l-għan tagħhom mhuwiex il-ġid komuni jew l-interess nazzjonali.